Dan il-podcast huwa mmirat li udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr, dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Mela grazzi waħda l-sponsors malajr għanna thank you lill-Olympus tal-microphones. Thank you lill-Olympus tal-microphones tal-Rodecaster Pro tal-headphones color sabiħ li jtisimaw minn għanna L to Z Electronics fej tawna l-air condition u il-beautiful laptop sotto zero tal-goodies li għanna l-umana l-kafejiet, il-solt. Grazzi l-Online Intimates u koll, parte mill-sponsors tagħna u koll DK's Factory, Patrick Prince li quite new with us u koll u lil Matt Raforis li għanna l-Mad Dash Photography sibuħ kull imkien. It's in wedding season issa ġifiri u ftit wara jkun hemm id-divorce season. Ġifiri jekk għandkom bżonn ritratti, be it whatever type of fun times hemm dejjem il-Mad Dash Photography hekk isibuħ kull imkien. Thank you very much, Matthew tal Xoftok reġat kibritlek meta mort ir-Russja biex xjabal lajt. Dik oħra. Illum nitħaq. Illum nitħaq fuq, u nitċajta fuq, amma da kienet staċċajta, ġifieri. X'għamlu lek ġo? Dakka kont l-istess mort indoq. Il-Russja heavy, yeah. Heavy, Russja heavy, Emmek aħjar jaqbduk b'kilo coke milli mingħajr passaport. Ostja. Għax kilo coke joħdu ulek. Jek xwil l-autoritajiet sawtu. Polizija jintawni xabaħ ħassruni. Jiksibtek għadxu ximara russa rajt ma jblek horsa. Polizija, dak għanda 8 il-ġimma ġasiti Stavropol. U l-sibt kellindoq Moskow u l-ħat kellindoq Milan. Allura, u mil-ġimma u wasalna l-ħamis, kelli zawsi sħabi miħaj. Wasalna l-ħamis, u għaf kif, għalla parti, taf kif. U rqat ftit li xejn, mil-ġimma s-sibt, badna flight, kienem 4 sigħat flight minn dis-city għal Moskow. U l-ajruplan kien minn daw, ġifiri li naraw fil-films tal-biza, taf kif. U ma stanix noqdu fuq l-aeroplan laqqas. U kif wasalna. Biskrunijiet u kutru mbajsi jew hekk. Kif wasalna Moskow. Ġie driver għalina għalli where do you want to go? Where do you want to go? Għetlu dil-lukanda norqot. Għetlu għax ma niġix il-lejla. Għetlu l-lukanda għalli ma tiġ tiekol, għetlu ma niġ nikol. Għetlu dil-lukanda norqot. Yes. Insomma, morna l-lukanda u kellin doq nofs il-lejl. Etlu kemm bot mill-lukanda għal-klab għal 20 minutes. Etlu mela fil-10 kwarta għalija nikol xi ħaġa mill-klab biex hemmhekk kollha bir-restaurant suwek. Etlu qabel indoq u nibda ndoq. U insomma, u ġi għalina. U jiena kont inħobb mal-plat, jiena r-Russja għasnoddhom id-drabi li mort. Jien daqqejt fi 28 different cities. Ir-Russja. Jiena kien hemm żmien bejn 2006 sa 2010 kont immur darbtej fix-xahar. Ir-Russja. Ir-Russja. U kont immur u nsib il-groupies Armani, Armani. Insomma. Il-verità polizija kan ikunu xabata Kristo. Isma' di. Fl-immaginazzjoni tiegħu kartelluni, fil-verità Kalaċnikov. Insomma, jien kont inħobb ir-Russian salad. U sħabi ma ħadux Russian salad, jien ħadd dakinhar ħadd xi tiġiet u Russian salad ma. U din l-imbirka Russian salad naħseb kien fiha xi ħaġa kontaminata. U qed indoq dik ħaġa kontaminata ikel tar-Russja. Tar-Russja. Għax għandhom diżastri. Insomma, u qed indoq u kelli indoq sal-erba' u daqqej tajjeb, ġifieri ma ħassi imma l-aħħar qisu 1/4. Dejt inħossni dizzy. U
tostja xini jiġri, forsi għadni għajjen. U ma xrobċ, dakinhar. Xej, Xej, għax tant kemm kellna jumejn ħeva qabel. U din mhux problema pat tal-cookies. Le. Insomma. U kif kien baqa l-aħħar kwarta? U l-istess kelli immur minn kif nispiċċa nitlaq biex naqbad il-flight. Eżatt. Veħosti diġi u spiċċajt in-nies ċabċbu baġġi security għalli smaw dal-grupp iridu jieħdu ritratt miegħek. U jien qed li jatallahom. Li niftakaru, daru miegħi, għamiltek jien, flash, u naqmalart. Ma niftakar xejn. Ostja. U sħabi għallu li fil-li kontet tolli l-kulħat malla, fil-li rawk, hireċek fuq idejn il-security. Taf kif? Eżatt. Sekler xoxta. Insomma, kien food poisoning. Mu nirremetti. Għazzin ħagġab kont. Insomma, u sħabi bdew jgħidulhom l-promoters u jgħidulhom bil-fors rridu morru Milan. Minaw għall-airport, bil-fors rridu morru Milan. U daw, fimni, ovvjament, għalulu, dan mux jgħad fistat li tiru. Eżatt, ħazin malla. U sħabi għalulu, issa naraw, ħuduna l-airport, issa naranġaw. Jien ma kellix lok fejn jena niddeċidi, għax konti għat out of order. Eżatt. Insomma, tlaqna fil-karozza, ma remettejċ kif eżat naslu qoddim l-airport, niftaħ il-biba, nerġa' remetti. Insomma, u daw, ovvjament sħabin bat irrealizzaw. Isma, dam no way ħajtla fuq aeroplan dam. Taf kif? Insomma, daħalna ġal departures, podġawni fuq bank, għallu li oqotaw, ħadu li l-passaport, telaw il-solar ta' fuq biex ibidlu il-flight għal the next flight. Agreed. Insomma, sa' kemmu ma kienu din fuq, jiena raġatani, l-rrit narametni, u kienem dustbin, u mor daħal trasi ġafieħ, u bdejt narametti. U għal-kem jaqbadni xaħat minna u kienu zawġ polizija tal-airport, daw ħazbuni jatħara. Eżatt. Iswet? Għaxemmek mux razzisti ħafna. Maj. Dew kelmunu bil-Russu, dejna minnu, I'm sick, I need a doctor. Passport. Ettom passport, my friends, u kif ettom mandiġ passaport. Daqsek. L-airport stess, tag life. L-airport stess, ħaduni fil-assa tal-airport. Isma din. Isma din. Xamil ta' kultura xil-seli. Isma din. ħaduni ġal-assa. U bdew jitparlaw bizzob ta' Russu u jiena Daw tal-biza Russu tisimaw men. English. My friends have my passport. I'm sick, I need a doctor. Bdejt namellhom. U kienu 4. U għalli bdew jagħmlu li oħroġ kollox biex ifittxuli. U hawn kelli għal-sit daw ta' soldiers fil-pockets fil-cargo. U emmek sħabi daw kloxux. Xwadbu l-eka. Tafaw li l-flus. Għax il-klab kien għadu kif ħallasni. Tafaw li, u daw tant kemmu maġġenwini. Tant kemmu maġġenwini. Tafaw għam li. Ma jemma konċi jatsew. Zommu għam li, jina kif għat namelek. Illa l-għandi l-flus. Mux għan uħroġa, mu ħallejtom hemm. Risht il-mobile, kelli żewġ mobile dakinhar, dak iż-żmien. U wieħed kien jagħt għandhom imma li kien jaħdem għax ir-Russja dak iż-żmien kien għadhom ma kellhomx daw il-treaties mal-mobile companies kollha, taf kif. U kelli ftit flus minn tagħhom, rishtom, coins u hekk. U ġi wieħed minnhom u beda jagħmel l-search. U sab il-flus. Ħariġhom?
Ek? Matzek, għaxan mek, eżat, Rubis, Euros. Euros. U, insomma, bdew jitkellmu bil-Russu. U bdejt nara l-ekspression ta' wiċċa met jitqodaw, qed jieħdu pjaċir. Let's go, ħajqasmuhom il-lejla. Qoddimi, erba qed jaqsmuhom. Jiena dak il-ħin kont weak imma ma flaħtiex kien hemm data ħdejja. Eklu ġettu, this is my money. U naħtafhomlu. Naqbad li d-seba. Jiksiruli. Ullalla. Ek. Jitfawni mal-art. U bdew jituni għaw. Mux fuċċi imma. Bejder, għaw, faqaw li żewġ kustilji. Tal-biza. U waqt li qed isawtuni, qed nara fuq l-iskrin, kellhom l-iskrin. L-leli ħares lejk. Lil sħabi doqqu l-qampina. Għax sħabi tista' timmaġina fil-li dawk tafawni hemm u mbagħad ma sabuni xem. U daw bdiet ġennu, bdew saqsu lin-nies u kulħadd qal morru bla morru l-pulizija. U daw vera ma ġew l-pulizija u jien vera konti għatem. Bdew idoqqu l-qampina biex jiftħulhom il-bib. U daw bdejna millhom my friends, my passport. Xalla żobbhom dawk il-flus. Mela, 100%. U ma fetħulhomx, sħabi ġennu, Min jaf il-ħess, Wieħed minnhom kien jgħad fi stat ta' suicidju, ġifieri. Mela, għax beda jwaqħal fih innifsu, għax hu rrid bil-fors. Tajrek għal-Milan. Eżatt, u beda jinsisti, għara samitis, il-mara tiegħi pregnant kella 8 xhur tqala b'Denzil. Fimt, għadni ħajkolli lil-Denzil jien. L-ewwel wieħed. Fimt, x'ħan ngħidula lil Charlene, taf kif? Insomma. U tafawni ġaċella. U jiena kont sfinit, u bdejt inħabbat. Water, I need water. Wara xi nofsija 3/4 inħabbat. Ġi wieħed u ġab li tazza trasparenti. Mimlija hekk u jintant kemm kelli għad kont dehydrated. Liqbad kontaminatek. vodka straight. Vodka straight. Kont sammut. Vodka straight. Dinamlu film fuq għal-awlira. Vera. Għatma biħkejtom il-rajt. Kont sammut. Pal the Count of Monte Cristo, jgħaddu 7 sigħat. Jispiċċa x-xift tagħhom, jinbidel ix-xift, ġew pulizija ġodda. U ovvjament daw għadhom ma tawk xeba qed iridu jitwil. Le, għara, sibta ħataqlu U fetaħ iċ-ċella, għallim li birussu għetlu English, I need a doctor. Għalli, we kien jitkellem Ingliż. Kien all right ħafna da. Għalli, what are you doing here? Għetlu. Kif t-raġun salin? Raġun salin. Għetlu. I don't know if I'd nibkiju. Of course, go. Għetlu. I'm sick, I need a doctor. Għetlu, they took my money, they took my things, your friends. Għalli, 2 minutes. 2 minutes wara ġi vera, nġabli l-mobile. Il-flus taħħom, le, taħħom, daw, il-Russi. Ftejt ma kelli Il-Euros le. Oh, għetlu, where is my money? Għalli, there is no money. Go. U bil-kem ma nejdlekx ix-xut jan il-barra, Ġeri. Ma għax kien jiġi fl-inkwit probabli kiku saru jafu laħalleb. Baħaw heavy. Le, aħna meta jina tlajt il-Russja u kont tlajt jina kont ndoq death metal. Tlajt il-Russja u aħna konna xarna twilek, xfiri kulħadd libes l-iswed konna scary, if you want to put it that way, tipo. U daw ma kienux ħalluna noħorġu, għajlunna li dana jekk jarawk barra, jiġu, jwaqfuk, u taqla daqqa ta' s-sikina u xebba jħolluk għax jarawk barrani, għalli il-pulizija. Il-pulizija. Għax jiġu l-pulizija, jgħidlek isma ġbin, jew morru d-depo issa, għax jenat naħseb li inti tret għal-Russja, jew kella tina 500 euro. Daqsek, ismani. U that's it. Il-pulizija għandhom il-go ahead mill-autoritajiet biex jibbrajbjaw. Taf kif? Ġifiri, minti lebda barrani muħajmur jirrapporta pulizija xħadlu l-flus. Għax muħata sal-imkien.
Taf kif, ġifieri tkun għaddej waqfu roadblock. Eżatt, għala, zobba. Joqodlok il-passaport, jarak barrani. You come with me. Come with me. Inti tiġġennen, jgħidlek how much money you have. Joqodlok. Kollegament. Konna qabbel tanna arrestaw Maltin ukoll, ma la xinu. Imma peress normalment il-Malti kollu xi biċċa ta' pitbull ta' avukat, il-gazzetti jaqtaw il-bajt. Ħanajdilkom din, mela jkun hemm Malti narrestawh ta' u ntih sliding tackle u flying kick jogger zoom tu bellezza. Bellezza qed ngħidilkom, bellezza. U ma smajna xejn kellu l-ġannella, u mbagħad inkun miexi u biżbal nilfes raġel kombinazzjoni kien clandestin, ġabuni kun fuq kull bulettin tal-aħbarijiet. Tħibbatu li Hempers il-patriotti Maltin. U għara kemm jgħidu kontrihom laqdu patriotti Maltin. Kollu gideb. Kollu. Dawk in-nies jagħmlu ħafna u ħafna ġid. Ħafna. Mort jiġini xejf moħħi bħalissa, imma jien moħħ m'għandix bżonnu. Mara, vera nissew wara, vera nis mill-aħjar jistidnuni għal-barbecues, ġilituni xie envelop minn taħt biex nħallilhom żewġ Filippini tal-massaġġ għaddejjin, ma vera nissew. Ara l-oħrajn huma demel, kieku stidnuni darba l-Open Center għal-plattaġin fox kemm għandhom. U mbagħad eridna nintegraw is-sajd li int b'din l-attitudni kif qatt nistgħu nintegraw. Fox kemm għandhom. U anka di tad-dingir di għataw, għala ġejnu sajrin bid-dingir, xħasbuna, da jirdi bżonna għalina. Aħna rġil tal-familja, kull darba noħorġu għal-jom, f'nofs ta' bahar, nirriskjaw ċmajra. Ġili jimkun anka speċjali termos tal-kafe. Mela, esma, anka dak li għankon fuq il-program ta' dak li mqareb Armani, darba battu fuq dingi, mela. Hemm x'qed tagħmel? Għallet lajt sa' kemuna. Rajtum. Anka kamuna waslu. Għallum il-ġurnata li tal-immigrations didinna xogħol, qabel kont tajt taqbad l-ewwel arbri jiġu quddiemek u titfgħu fuq il-medavja lura pajjiżu. Illum il-ġurnata tal-immigranti kull kuluri stja. Sa vjola ssibhom. Mux ovvja ssibhom vjola wara triple uppercut minn għandi. Roundhouse u daqtej taser. Wow, il-taser intuħ biex nġibuh lura mill-mewta. Mux għax vera jkollna bżonnu. Imma nammetti, fl-aħħar mingħajr ma trid tispiċċa tħobbhom. Ngħid għalija jien sal-aħħar nibqa' magħhom u lura l-airport magħhom bidmuh f'għajnejja. Najjat kemm niflaħ, go back to your country! Leli il-ħaj Hizler. Ħabbur il-bul, ta' balaj. Sorry, ħambul. Leli il-ħaj Hizler, ostja. Inti għajt ma' ħafna iktar nis famużi apparti David Guetta. Min kellek iktar? Gbar. U jgħan semminna t-nejjek, jinnaf. Per eżempju, nittur jgħajt ma' Pet Shop Boys. Astja? Swedish House Mafia. Backstreet Boys. X'isima dik palissa? Eileen Montazin. Li kienet kanta Mażarul, insomma. Ashanti. Ashanti. Bifmu fil-mużika daw. DJ, Isma, zom. Għaxaddu kif għamel fawl issa dan. DJ intħa. DJ. Bl-ikbar rispett. Isimawni. U din irrid nagħti messaġġ lil daw kollha bħalu sewwa. Tar-radio. Kif radio DJ. U DJ tikteba mux D u J. Mela ħana eduka kien. D-W-J-A-Y. Mela ħana eduka kien għax tinsta ma' issa kadek nizel minn fuq id-dingi. ħana eduka kien. Font 6 użaj. Aħna ma nġuġ DJs, aħna nġu prezentaturi. Eżatt. Jiena DJ ġej Radio DJ. fi Venzu kol.
u MC, ejdilhom kemm il-darba, JD, my love MTV għamilli MC. Ismani, ħankellim. Kemm għaldek. ħanejdilkom, għazdi ħaġa li. Għawna, popcorn, Di l-lum kullħat DJ, kull min għandu laptop DJ. DJ, disc jockey tisfis. Le, ismani. Jina antik par turntable. So doqli fuq, għamu. Għandu xjaqsa. Għamu l-MJ DJ. Qabel il-bdiewa, bil-imax għatilu. Ir-rissa x'upgrade jew għal-traktor ma domx bdiewa. Le. Għaxim lejt kurma u madonna t-nibza bl-affarijiet ħerġin minn ħalqek. Isma, ħares, issa ħaġa. Iwa, jena nammetti, minix DJ tajjeb daqsek imma. Le, alright, issa, ħaġa oħra, jiena timma Reviljani, kif tħalli l-dan, inti, jaqla l-ek daqsek, men. U dan minn iż-zob kien da, ma minn qabel. Minn iż-zob kont, fuxxin li bajnek minnkom. Isma, Unnu ċali li bes Għani JD Patrick, tafu Malta kol. Kemm għandek followers fuq Inxalla zobbi mill-followers. Xala sabbi bil-friki li tagħmel inti. Għatma strajt follower fajtira. Musim bellaħkom. Għatma strajt follower fajtira. Xiex strajt followers? Ismani, ma ġejdi, ħallina mill-liba. L-istoria ta' t-tiċinsija. Bravo. Għamiltu nis tal-da, inti. Irrit nħalsek jien ta' Għaxet jimmala famani da. Bħal nis oħra Maltin jena għatma xtrajt follower. Naħliflek kollox viral, kollox fidejja, kollox bl-inġenwita tijaj. U dal-program jena ħriġt biħ, ġej billi jgħamel, għalek jena rtnejek biħ. Għaxina niħu rridni għaw fidejja, aħna ftemna l-edit tijaj spuna għek. Steve Jobs. Steve Jobs uvvin tal-Apple. Eżattu l-king ta' dinjaw. Xking, mejja. Yes, so, vera. Da d-dejja l-Apple? Yes, so. Allura. Jaf xijajt jgħalliba, ta' Zom, tidu tkomplu fuq di ta' DJ, għax oġbitni jena, Jena minix. Il-fin taħseb daw, to be a proper DJ. Mux to be, tkun- there is no definition of a proper La, DJ. xaħaf- There is a DJ and a DJ. Imma wej, So a digital DJ is different. at Li times. taqra l-crowd illum, men saret. ħani. Li taqra l-crowd. Isimawni. Kif għettilkom ftetilu, kullħat tirida ta' DJ. Yes. Jira għandi skola, nallem. Kaf kemm iċemplu li. Għaxit għandi t-tifel irrit jidoq. U daw jimmaġinaw illi issir DJ. Taqra ktib. Isek, di tkun ġafik. Di titwiled bija din. I still think li titgħallem. Ismani, ħanejdlek jien nista' naqbad it-sija. Għandha 70 sena. Nġiba l-studio u nagħmilha repetition ta' queuing wara ġimgħa sejrek kuljum. Għaddaħħala f'moħħa. Fading kif tagħmel transition. Imma il-kreattività titwieled bija. Iwa, Li nagħmel jien ma tagħmlux inti, li tagħmel int ma nagħmlux jien. Mux hekk. Għax Issa, il-buttuna għalek- tal-play, tafsu għada differenti. Għalek. Inti għalunna li inti OCD. Xidejek, ġo. Apparti Facebook posts. Mela, fuq l-OCD, għandi naqra ta' problema li xokultant anka li l-nifsi ma niflax jen, ġiviri. Jien ma niflax li l-nifsi xokultant. Per eżempju, il-mara u t-tifel. Iħallu li iżraben tal-left fuq il-right tal-left fuq il-left. Il-lella, xidwe. Ma nidħolx fil-kamra, men. Jekk ma jkunx ħdejja u nista' nirranġaħ jiena, ma nifilħux. Għandi di inkun irrid kollox eżatt. Jek tkun ma mara jkolla sidir akbar mill-liħor. Ila ma tiġri li mizzawa Yes. Insejt. Għax, probably. Imma il-nismani.
ħanejdlek. Għajn waħda. Lissa mawni. Ħares, li nistanejt fuq il... Jina dem kont vera pikija fuq il-nisa. Jina għandi l-marati għaj ma tpinġiex. Ġiviri. Ektet tkun proset. Le, jgħat bi. It's a bit of a joven. Le! Għaxis il-subjective, dan għalih ma tpinġiex. Jina marati għaj ma tpinġiex. Għalija, għax ma tpinġi, pinġi, Imma insomma, nmorru l-ura fuq l-OCD. Fit fuq ħafna faj, anka per eżempju nkun għedin on set, għed namlu l-program ta' Tattoo Challenge, insomma, inġenninom. Rridu nsammuħ da bajt. Inġenninom, tipo simetrija, taf kif jekk kolem xaħġa, għandi dik l-OCD, If it's on there, jek tijak, jek ħagġa tijak. Tijaj, Tifakja fuqa. Imma jekk tkun... Kollox nadif, kollox preċisek, ġifiri. Per eżempju, jiena ma noħroġ mid-dar jekk is-sodda ma tkunx magħmula. Ma tistax. Minnu mhix daqshekk OCD gravi. Le, imma, per eżempju, ta' żraben. kif niekol inqum naqbad il-platt u naħslu. Ma l-ewwel bil-fors. Ma l-ewwel, jekk insajjar jiena, jekk ċina tkun ġiġa lesta qabel ma nieklu. Jena nifmu ta' xina wara l-sajjar l-mara, wara npoġġu, nduq li kellhom bat naqbad il-platt, u nifqaw mal-ħajt. Rejtulaw xil-sob sajjar! Skul darba s-sir. Ma tafx s-sajjar, bro. Ma tafx s-sajjar. Le, tijaj taf s-sajjar, imma kifet nejdu. Xikultant li namillom ħajjitom tipo msieken, il-mara u t-tifel, kifet nejdilkom, tant kemm għandi fissazzjonijiet ċikultant bla sens. Kolla bla sens. Ħafna bla sens. Inti din isma' kemmi bla sens, u naf li bla sens imma nibqa' nagħmilha It's there. immur nixxi kebab. Jien m'għandek ċans li nordna fuq il-lek. Boltu, M'għandekx irrid naraħ jagħmlu. U rrid u ngħidlu l-ingredients is-salad ir-rep. Ir-Russian salad. Kif irid jitfaħħom? Fix ħin irid u ismani. Ara. Kem noffendiku? U isma, nibda naromet joqomsu. Jamlu li ek, kara, jamlu li. Sit down, we will get... No, I don't have to see you. Mela, first, put ħarisa. U jamil li, per esempio, jaqbata. Kuċċarina, paħ. No, spread it well. Evenly. Eżat, around and don't leave chunks. Isma di. Kumbat, onions, tomato salad, and put some chips inside, please. But in disorder. Onions, tomato salad, and chips inside. Umbat jitfa il-chicken, umbat il-sauce, il-yogurt. Kif jalaqa, jiena kif nikdem, nara l-kuluri, nibda nara, u għandi l-basala, u għandi Xi toqgħod iddawru ċertu mod biex biex jekk jiena nkun kolli abtit nikdem gidma tal-basal, nkun nista' nikdem din in-naħa. La, ġovin jiena naqbel miegħek. Forza ġovin. Ismawni, għandkom raġun, bdejna din il-topic billi jettilkom għamilt statement, ċikultant laqqas jien stess ma nifla li l-nifsi, ġikom raġun. Imma I can't help it. Għax... It's in you, it's irritak, perfezzjonist, wis. Jena l-mara għedana, jena niġi d-dar, tipo, u għanna il-kamoxa u għanna jisu il-Vetex. Skużani ma b'nat il-reklama ma għax ma tħalsunix u jek tridu għatuna sales@bytobacon.com. U jiddi kunu l-istess kulur, għal darba ħriġtila wahda viola flok wahda safra u panik ta' ġezu għalla għax mux l-istess kulur dawn l-ostja Vetex u kamoxa. Ħanejdlek wahda. U teħġ kam naqbat maħħa dwara. Il-barbier. Ġviri il-mara tijek, mux ħatar għadha l-podcast. L-abjat, abjat, iswet, abjat. Fucking really. It's not on everything. It's on special. Intkom għandkom selective OCD. The fucking ma nistax nifima. Jena nħobb nħalli izraben, ma nitwal mill-bib, neħi izraben ma l-ewel nħalli jomaw. Tijaj problema. All right.
Għad ma stajt nifim għalik. Imma tijaj il-ħasil. Imma ħabba l-OCD, xu id-din barra, bat mistaqf tijtu dada. Isma, il-barbier. Għandi il-barbier miskin minn għan sallimlum Chris joħu paċenzja bija. Tipo, jienu nejt tamel l-statement, nibda nejt ikdem il-sienek li bakħiħa. Għax nibda nistħi, imma namela xorta. Isma, baqalek naqraw. Taf kif? Għawek mux daqsaw. Taf kif? Nibda nalmu xat jgħamela. Chris, Starbcats, thank you. Jina mmur it-tlieta u l-ġima, Darbtej f'ġimma? Darbtej fil-ġima. Għad kemm li bajek brillek xareka. Vanitussissimo. ħanaqla. Vanitussissimo. It-tlieta u l-ġima. Laqqas inġeri darbtej f'ġimma. Għax mus ħasil ostja. All good. Joseph għet li jow Jofin. Lalla, kien minna ostja. Jofin ostja. Ismani, fl-antik kienu jajtu li Rubi, men. Rubi? Għallaki, wow, Rubi kif, jien iswet. Kif għawdu? Kif? Misikri xolom zobbu jishti għawdu Ma section li miss. ħafna nis ma nafx jafux. Imma jaraw programmi u ma jafux Minn wara. Per eżempju, inti apparti dal ħansemmu sali qed qabel kellek wieħed fakkarni x'kien. DJing. The Big Step. Kellu program The Big Step li kien upcoming DJs insomma. Isu Got Talent imma ta' DJs. Cool. U qablu kelli cash right ma ġombandi. Ejwa, dak Ġejt fuq, inti, Ejwa, u dak Marix lebda disrespet lej bandit, ma dak ġi offrut li l-ewel. U xismu, ħafna ma jafux li JA Media hija ta' Joseph Armani, that's why it's JA Media. Għax jiproduċi. U bħalissa għaddej The Malta Tattoo Challenge, le? Għadu kif spiċċa, kanna l-fajla l-milux, dik hija meta waqaft indoq u waħda mir-raġunijiet illi I ended my professional DJ career at peace, għax kelli baby ieħor et jitwielet. Inti għaw pali have to have something artistic going on before sek. Alla volja, tipo provaw ta' jamlu l-bsaten fil-rol. That's when you're good, that happens. Għax il-bicċa ta' xogħol, bdew jgħidu, tipprova jkun Martina. Prova jkun Martina. Producer. Martina, allura, għadda ma jbissa. Le, ma dak li wasalli għal-bidnejja jena. Jew inkella ħajsir Anton attart. Taf kif? Imma dawn. Haters Imma dawn ma jafux illi jena fit-2011 tlaqt minn Malta, mort għamilt sena u nofs. Naħdem fuq il-films. Dort kull dipartiment ta' film set sawa biex jiena nitgħallem għax minn dejjem kelli f'sieb kif nispiċċandu this is what I want to do. Proset. Sawa? Allura bjomlu lek il-bsatem fir-rot in-nies u per eżempju meta ħriġna meta kellna l-ewwel programm ta' Tattoo Challenge ta' season kellna viewers tipo għall-ewwel program fuq il-1 u tal-ġeneru kienet udjenza rekord. Sawa, għax da meta pjanajtu jiena, għax dik ħaġa oħra illi dan nies minn tipprova jagħmel b'seta fir-roti irid idaħħal f'moħħu, ħadd ma kellu l-bajt li jagħmel dak li qed nagħmel jiena. Dik trid tgħid għamilt programm ta' DJs ħadd ma kellu il-bajt u joħroġ prime time. U il-program fuq it-tatus li kulħadd ipprova u jiena tajtom l-spotlight. Tefhem? Ma ħadd ma kellu l-bajt jagħmel. U issa rnexxa qed tuġħom żaqqhom. Mhux qed tara l-podcast tagħna sibi. Mhux l-istess jew. Imma il-biċċa tax-xogħol għal dawn in-nies ngħidilhom I'm here to stay. Yes. Xalli. Right? Ġifieri nirringrazzja Alla morna tajjeb ħafna, il-response kien tal-ġen, il-production
Il-team li għandi tal-ġennu kol, ġifiri, għawek katarawni, ġifiri, serħu moħkom. U għandek pjanijiet ta' affarijiet oħra, ġifieri, ġati nċef xi xit id-durġa moħħok tipo, already in the work. Ovvjament issa nagħmlu season 3 fil-bidu ta' sena d-dieħla għax Season 3 diġà tuġi season sa ta' Mela, meġi season. Mela. U issa d-dieħla nerġgħu lura bil-Big Steps Żgur u għandna program daħalna biċċa ġo. għandna program toqgħodu fih. Daħalna. Imma ma The nistax Molto Beast Challenge. ma nistax ngħid Ma topis challenge. ma nistax ngħidilkom hekk. Le, Għax irrid nżomm l-element of surprise manna program kexxun titħlu l-intom. Ġivena, small penis life. Molta smallest penis. Shortest life. What a shortest life. Cholesterol. The cholesterol chronicles. Għana, eloquent questions. Proset, ma konx nafran, u jikollok bżon, aħna plug whatever you like, socials, kħana jidulek fl-axħar, tamma. Mela, ħana elbu għall-awkward questions aħna, sowa. Joseph. Issa ġeja l-elezzjoni tal-Kunsill. Intom il-Marsal minn għandkom sintku. Joseph. Kif rajna l-lum, inti bniedem ta' ħafna talent. Xi films qegħdin tiktar apparti Captain Phillips. Dak bistaw nitċans. 12 Years a Slave. Roots. Soba xanistu. Le. Tajba, kompli. Tajba? Bħala mużiċist, jgħidu li biex issir espert fi-strument għandek bżonn madwar xi 10,000 sija tipprattika. Inti kemm dom biex titgħallem ta' fast play? 10,000 sija ma dom, ġimma nista' nassigurak li meta kelli 13 sena, in 1993, mort nitgħallem. Tista' tijaf. L-unika diska li ħriġt inti u għamlet suċċess kienet jisimha U Pjaċir. L-unik. Ħanżommu għal-unik. Ma jidirlek xi li kontati aktar pjaċir il-Maltin kieku ħallejt il-ġovin idoq minn flokok. Jishtiq kellhom pjaċir. Kemm jishtiq? Joseph. Metz problem. Metz. Kieku għandek 60 litru diesel. Magna 125 outboard u dinki 20 pizz. Il-kontenurok. Kemm iddu biex tasal. Kiku niqaf żgur għax mhux tajjeb fil-mezz. Niqaf żgur għax mhux tajjeb fil-mezz. Kemm iddu biex tasal Lampedusa mhux xatta l-ibjed fuq il-capacity. Ma kemm kien żejda. Proset. Aħna jiena l darba l-tqajt miegħek u vera persuna down to earth, thank you very much tal-li ġejt, ġifieri. Thank you tal-istedina. Very pleasure, good pleasure getting to know you, bis-sejjeta kollha ġifieri, 100%. Mela, nirringrazzjaw l-sponsors qabel immorru. Yes, agreed. Għanna il-sotto zero li dejjem jiprovnilna il-goodies ma ħadd xejn, brother, ġifieri għandna. Vera, għandna ħafna. Sani għoddar. Xint fucking Malti, ostja! Għatfall! Nirringrazzjaw ukoll il-Olympus Music li joksibinna il-sound u dal kollu qed taraw biex naslu f'widnejkom kollu provdut minn għandhom il-DK's Factory, Patrick Prince ukoll għal da xejjek phone cases tal-ustja oriġinali. Patrick tal-ostja, ta' nafu l-Patrick. Kifel tal-ġennu kollu.
joqgħod jissuġġerilna l-guests u hekk li qatt ma suġġeri. L-online intimates Jisbaħkom naqra, Patrick. Għall-ħares kollu jittriti printi għal l-nifsu dak. Online intimates tal-litzetta taħt sexy li dolna u għanna u kolla u għek. Imma tisma' A to Z. ċiri rajtu għam daw ma. Xiex? Il-lizzetta taħt. Lex, kolla għax intimate. Jena bil-kokon hopo. A to Z tal-electronics li tuna għanna l-laptop għanna del condition u fl-axar mill-axar il-Matt Photography għawek Matt Dash Photography sibu fuq socials kolla. Thank you very much jidun l-tratti. Infatti nix innuħu ritrat wieħed malajr, mux problema Matt. Tal-axħar. Temmin tal-issa ġo. High five u ħares fil-kamera tħa. Ħaret u hekk li l-kamera. High five u zommu idejkom ekku ħarsi l-kamera. High five Joe, high five Jay. Oggi c'è un Ringo in più, nutriente di crema al latte, ricoperto di fine cioccolato. Tony. Isimaw, biex l-affarijiet ikunu ċari. Mux l-ewwel jgħattu di. Le, zgur li le. Isma, tinnejdilkom min jgħidil l-iżjed? Taw. Il-ġoj. Il-ġoj. Imma le, tajba, vera proset. Joe, thank you very much tal-li ġejt. Tittati xie plugs, xie tip ta' socials, it-tifel, anything, yes, production company, xieħat, jena għandi ideja ta' xie program, issa nkellmek. Kellimni. 100%. Jena l-kull marret namel u għan ringrazzjakom tal-istudentuni. Ettaraw intom kolla li jatturi kif ħajaqlaw l il-ħara u tattent minnom dawk it-nej. That's a good sport, Joseph, man. That was fun, no, you had fun. Rajta kif għadna ħaj. Aħna namlu għaċar, aħna ma ridux naqlaw il-ħara n-nis, ma taħmil sens jena nġib xaħattaw u nġibu fucking ħazin. Muxek. Aħna nġibu nis biex nisimaw l-istejjer, nejdu ċajt fl-imkien, u fl-imkien ovvjament t-tnejek bina, xoħxnejn aħna n-nejku biko ħafna ħoriet oħra. Ma t-nixek aħna Proset għandek fucking, it seems like you had a great life, great experiences. Amazing. Xielek ħafna f'dak li dejjem xtaqtu fucking nizalek il-kappell. Solid. Very, very, very good. Thanks, Joseph, man. Tal-istedina. Thank you. Nixxu nejdu thank you ħafna u koll il-Jan tal-Mi-Media. Il-Mi-Media li għet jħostjawna as a brand new studio li għanna bellezza, I mean, zanzantu inti, ġuż. Eżat, oġbok. Ismani, dik hija sabiħa li għandi. I'm always the first. I'm always the first. Yeah! And no one can beat the first. The original. Tista tagħmel bħali. Agreed. Ma the first is always the first. Eżattu, pal podcast comedy aħna the first. Tajbin. Jien mux ħanitħol fija di. Is-sign, Max. This our baby, jersa. Thank you ħafna lil Godzo Creation, Signs and Graphics. Issibuhom fuq Facebook, fuq kull imkien. Mal-ewwel turnaround ta' ġimgħa. Abbatu ġi, faċċjana u miskin biex jgħina ġifir għal-enerġiet ma' jgħin. Isma, marret dawlux nedu rridu turnout ta' ġeba, xumbat nisi. Ma fi sens, stinka ħadem u tan il-pariri, so very, very good. Thank you very much. Napprezzaw ħafna minn qalbna. Thank you very much. Il-Godzo Creation, Signs and Graphics. Da kollox. Imma yes, that should be it. Guys, once again, tiftakru, followjana fuq socials, kullimkien, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Spotify, we're everywhere. Abbonaw għal Patreon, fejmek ikolkom naqa content speċjali, kollox li jedna fil-program Tarmani li stajt fuqna għal-ħabs. Hemm ċans li kunu jgħad fuq Patreon da. ċans enormi, u hemm ħafna content ieħor. But anyways, guys, thank you very much once again. Joseph, bye-bye!
Thank you.